Partit ġdid bl-isem il-Partit Popolari ġie approvat mill-Kummissjoni Elettorali din il-ġimgħa. Nifhmu li dan il-partit se jkollu ideoloġija lemina jekk mhux waħda estrema. Min tarif li kiseb One News, Paul Salamone huwa reġistrat bħala l-Mexxej, Adriano Spiteri bħala Segretarju Ġenerali u Mario Attard bħala Teżorier. Fid-Dawl tal-kriżi li għaddej minna l-Partit Nazzjonalista u fl-eventwalità illi 19 il-deputat ikollhom jitilqu mill-Partit biex ikun maħtur kap tal-oppożizzjoni ġdid, din ir-reġistrazzjoni ta' Partit Ġdid bl-isem il-Partit Popolari Qed Jogħkor L-Għajnejn. Fil-fatt sorsi qrib tal-fazzjoni Adrian għandhom ħsieb iberren f'moħħhom li dan il-partit jista' jkun il-pjan B tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Dan il-ħsieb kompla jqajjem rabja fost dawk ta' Delija li ma jridux min inaqrilhom mill-partitarji tagħhom. 3 ġimgħat ilu l-Gazzetta Kulħadd kienet irrappurtat kif l-użu ta' dan l-isem kien qajjem furur fil-Partit Nazzjonalista, speċjalment minħabba l-fatt li l-isem jixbaħ ħafna lil dak tal-Partit Popolari Ewropew li jagħmel parti minnu l-Partit Nazzjonalista. Dan tant li l-approvazzjoni tal-Partit il-ġdid ħadet fit-tul sew. Fil-fatt l-applikazzjoni daħlet għand il-Kummissjoni Elettorali f'nofs Mejju li għadda, iżda kien din il-ġimgħa li l-Kummissjoni approvat l-applikazzjoni għal dan il-Partit il-ġdid. Kien irrappurtat li dan id-dewmien seta' ġie kkawżat minn ilmenti mressqa mill-Partit Nazzjonalista kontra l-approvazzjoni. Apparti l-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, mal-Kummissjoni Elettorali hemm reġistrati 8 partiti politiċi oħrajn li jinkludu l-Alternattiva Demokratika, il-Partit Demokratiku, l-Alleanza Bidla, il-Partit Brain Not Ego, il-Moviment Patriotti Maltin u Imperium Ewropa. Hemm ukoll żewġ partiti oħra reġistrati marbuta ma' lokalitajiet, Florjana l-ewwel u Arp l-ewwel.